Fl-ewwel seduta parlamentari tas-Senat tnejn filgħaxija l-Ministru għall-Ġustizzja ċanfar lil kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi fit-tweġiba parlamentari. Fil-Parlament id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi staqsa lill-Ministru Edward Zammit Lewis jekk ikkonfermax li fix-xahar li għadda l-Avukat Ġenerali rċiviet il-proċess verbal mill-maġistrati inkwirenti dwar inkjesta maġisterjali fuq bank partikolari f'Malta. Jason Azzopardi talab lill-Ministru jikkonferma jekk il-maġistrati inkwirenti li ħaħsib l-inkjesta irrakkumandax li jittieħdu passi kriminali kontra l-bank in kwistjoni li sorsi qalu lil One News li huwa il-Bank Pilatus. Fit-tweġiba ċara l-Ministru Zammit Lewis qal li huwa magħruf l-inkjesta maġisterjali huma konfidenzjali fin-natura tagħhom. Il-Ministru għall-Ġustizzja saħaq li Jason Azzopardi bħala anki avukat missu jaf aħjar li m'għandux jidħol f'din il-materja rispettivament mill-fatt jekk hux inkjesta pendenti jew konkluża. Dr. Zammit Lewis wieġeb li fġieħ is-saltna ta' dritt l-istituzzjonijiet għandhom jitħallew jaħdmu mingħajr intħil politiku u bekk Ministru ma jindaħalx fil-proċess ta' inkjesta maġisterjali. Il-Ministru għall-Ġustizzja rremarka li jkun aħjar li Jason Azzopardi jagħti spjega ta' minn fejn ġab l-informazzjoni li fin-natura tagħha sigreta skont il-liġi. Qal jekk l-informazzjoni li għandu Jason Azzopardi hi fatwali tista' tippreġudika l-eventwali proċess kriminali u mandati li jistgħu jinħarġu mill-awtoritajiet biex issir ġustizzja. Il-Ministru talab li Jason Azzopardi jieqaf jinqeda bil-professjoni tiegħu ta' avukat biex jikseb xi vantaġġ politiku.